Aġġornat u preparat. Dawn huma l-ingredjenti li għandhom isawru b'dott tajjeb. Skont iċ-Chief Pilot tal-Air Malta, il-Kaptan Joe Maniscalco, li rtira din il-ġimgħa wara 40 sena ta' karriera. Il-Kaptan Maniscalco ingħaqad mal-Air Malta f'Novembru tal-1979 bħala skrivan. L-ambizzjoni tiegħu kienet li jsir inġinier, imma minflok ħajru kors ta' 8 ġimgħat li taħ stampa ċara tal-operat tal-Air Malta. Min hemmhekk inxtelet il-fjamma ta' mħabba lejn il-linja tal-ajru Maltija li kienet ilha biss ftit snin imwaqfa. 7 snin wara ġitu l-opportunità li jikseb liċenzja ta' bdott kummerċjali u mar jistudja l-Iskozja. 3 xhur wara li ġie Malta kellu l-ewwel titjira fuq Boeing 737 u minn hemmhekk ma ħareġ lura. Libes l-uniformi għall-aħħar darba biex għamel l-intervista ma' One News, il-Kaptan irtirat qal li kull titjira li tintem passiġġieri sodisfatti hija speċjali, imma mbagħad hemm dawk li spikkaw. L-iktar momenti naħseb sbieħ fil-karriera tiegħi meta kien hemm il-leases. Il-leases fl-aħħar u l-flights lejn il-Vant Nofsali lejn Dubai. Dak kienu fl-aħħar tan-90s, għamilna żmien twil intiru lejn Dubai, ovvjament ikun hemm l-stops u iktar tara kulturi u differenti. Kenna l-liż ukoll ħaqtina l-liż taċ-Ċile, South America, konna tiru lejn il-Brażil u d-Dominion Republic. 21,600 sigħa ta' titjiriet jiftakar waħda f'Diċembru tal-1988, ikkaratterizzata minn maltemp qawwi. Niftakar kellna flight ġejjin minn Benghazi u r-rieħ kien qawwi ħafna, kien forza 9, ġifieri kollu ġej crosswind, ġej mill-ġemp. U niftakar kont għandi first officer u l-kaptan li kien miegħi Ħasan li huwa rtirat. Affaxxinani u l-mod kif iħendel l-ajruplan u hekk tallimt ħafna minn dik il-flight. F'4 deċenji fis-settur tal-avjazzjoni rabid l kbar minn sistemi elettroniċi u ajruporti sa' ajruplani. L-Airbus li ilna snin imdorjin insifru bih jiftakru jibda. Kellu ħafna equipment, kellu żewġ autopilots juħsib it-trust waħdu jillandja waħdu, kellu kunċett tal-fly-by-wire illi dak iż-żmien kien għadu ġdid ħafna. U ovvjament l-istrumenti kienu fuq screens, ma kienux fuq l-istrumenti normali bid-dials kif konna fuqhom qabel. Il-Kaptan tajjer l-aħħar ajruplan fit-28 ta' Lulju lejn il-belt ta' Munich fil-Ġermanja. Bidmuh fajnejh, emozjonat iżda kburi bil-karriera li bena u l-legat li ħalla warajh, għalilna li l-aħħar titjira tiegħu kienet mimlija sorpriżi. Għamlu ħafna sorpriżi fuq il-flight, kien hemm nagħmel il-kannoli, kien ġabu li kard, firmaw li kard, sorpriża kbira kienet it-tfal tiegħi. Ma kontx naf, għataw ticket u daw ġew fuq il-flight biex jagħmlu il-flight miegħi. Il-familja tiegħi u t-tfal dejjem kienu ta' support kbir għalija, għall-karriera u napprezza ħafna li ġew miegħi u sal-aħħar.